pedament importanti għal mixja tiegħek fi Kristus. L-umiltà. Għal-fatti nobdu lill-Alla fuq affarijiet li diġà nafu li huwa sew quddiem Alla. Hija sinjal li inti umiljajt ruħek. Osta l-umiltà x'inhu? Il-gburija. L-umiltà tbaxxi lilek innifsek, l-gburija tolli lilek innifsek. U għaliex ħafna jieħdu għalihom? Iweġġaħħom l-umiltà. Għaliex trid poġġi lilek l-aħħar. Tkun b'saħħtek umli tfisser li jista' jkun li li jien għandi raġun u inti għandek it-tort. Jien iktar b'saħħti u inti dajjef. Imma jirrekjedi ħafna iktar b'saħħa minni. Ma mill xejn ħażin imma xorta tażel li tbaxxilek innifsek u ma tiġġilx għal dak li huwa tiegħek. Id-dritt għadu tiegħek imma żilt li ma tagħmlux u ma tutilizzax. Hekk għamel Ġesu kemm tirrekjedi ħafna iktar saħħa dik. In-nota da kollu qed ngħidilkom huwa da kollu li Ġesu għamel magħna. Waħda mill-affarijiet li tgħinek tibqa' umli ftakar din li inti ma tajtx il-ħajja lilek innifsek. Int aqqas nifs wieħed ma tista' tagħti lek innifsek. Xi ħadd ieħor tajjeb u dak ix-xi ħadd ieħor jista' joħodilek f'ħaqqa